Fl-aħħar jiem uffiċjali ta' dwana ta' Malta interċettaw aktar minn 85,000 euro fi flus mhux iddikjarati f'7 każi mill-Ajruport Internazzjonali u anke mill-Port. Dan itella l-ammont ta' flus maqbuda wara l ma kinux iddikjarati sa mill-aħħar kwart tal-2018 għal aktar minn 1,700,000 euro. Inqabdu wkoll għadd ta' annimali ħajjin u anke insetti li kienu qed jiddaħħlu illegalment f'Malta abbord vettura li kienet ġejja minn Sqallija. L-annimali inkludew żewġ brimb eżotiċi, 6 tifkieren, żrinċ u insetti ħajjin, kollha siġillati f'vażetti u kaxxi. Mas-sejba l-annimali ingħaddew għand l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi. Fl-ajruport ukoll passiġġier li kien għadu kif jasal Malta minn Amsterdam instab li kienet iġorr diversi kontenituri mimlija bil-marjuana u anke joints. Dan il-każ ingħadda f'idejn il-Pulizija mis-sezzjoni ta' kontradroga. Sejba oħra saret fis-sezzjoni responsabbli mill-monitoraġġ tal-pakketti e kif kartolina kienet interċettata xi sustanza illegali li wkoll ingħaddiet f'idejn il-Pulizija għal aktar investigazzjonijiet.